Il-Caritas ppreżentat rapport li jistabbilixxi l-ammont ta' dħul minimu li bniedem għandu bżonn biex jgħix ħajja sempliċi imma diċenti. L-istudju sar fost 3 tipi ta' familji: familja tradizzjonali magħmula minn żewġ adulti u żewġ titfal, familja b'ġenitur wieħed u żewġ titfal u koppja anzjana. Meta sar l-istudju dwar id-dħul bażiku, ġew ikkunsidrati ċertu affarijiet essenzjali bħall-ikel, ħwejjeġ, is-saħħa, l-edukazzjoni, it-trasport, il-housing u l-manutenzjoni tad-dar. Dan kien it-tielet rapport tax-xorta tiegħu mill-Caritas wara li sar wieħed fl-2012 u ieħor fl-2016. Hawnhekk il-Gvern innota li meta wieħed iqabbel il-budget meħtieġ skont il-kalkoli tal-Caritas ma' dħul effettiv f'7 kategoriji differenti ta' sitwazzjonijiet, isib li fil-maġġoranza tal-kategoriji msemmija, inkluż pensjonanti u familji bit-tfal fejn xi ħadd mill-ġenituri jaħdem, il-familji konċernati għandhom dħul li jaqbeż il-budget. F'każ minnhom dan jaqbeż b'19%, filwaqt li fit-3 kategoriji l-oħra hemm distacki pożittivi li jvarjaw bejn sansitra l-34% u 47%. B'kuntrast, fl-istudju tal-2012 kien ħareġ biċ-ċar li l-benefiċċji, speċjalment il-pensjoni minima, ma kienux biżżejjed biex ikopru baġit minimu ta' spiża. Mill-bqija tal-kategoriji hemm żewġ kategoriji fejn hemm distakk negattiv żgħir ta' 4.3%. F'dan il-kuntest, il-Gvern ħa nota tal-kategoriji li għadhom taħt dan il-budget, li ma kategoriji huma dawk fejn il-ġenituri ma jaħdmux jew jgħixu fuq il-benefiċċji soċjali. Il-Gvern semma kif l-istudju tal-Caritas isemmi Children's Allowance, l-inwork benefit u anki għajnuna fil-ħlasijiet tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Il-Ministeru għas-Solidarjetà u l-Ġustizzja Soċjali qal li bis-saħħa ta' titjib fil-paga minima nazzjonali u tal-pensjonijiet kif ukoll l-att sostanzjali ta' miżuri li ddaħlu fis-seħħ fl-aħħar 5 snin kien hemm żidiet fit-dħul li mill-inqas ivarja bejn 14% u 23% u fil-maġġoranza tal-każi l-oħra qabżu l-40%. Il-Gvern qal li huwa sodisfatt li bosta jaqbżu l-kategoriji tal-budget tal-istudju tal-Caritas wara li wessa l-basket li fuq huwa stabbilit il-budget permezz ta' prodotti u servizzi ġodda. Dwar dan l-aħħar rapport, id-direttur tal-Caritas, Għadd, qal li din id-darba saret enfasi fuq familji li għandhom xi membru b'diżabilità. L-iktar familji li jbagħtu huma fejn multiple severe disabilities, allura il-bżonnijiet ta' apparat ta' mediċina, jekk ikun hemm xi kundizzjonijiet bħal celiac pereżempju, hemmhekk ovvjament il-bżonnijiet jikbru b'mod eżaġerat. Il-Caritas ħarġet ukoll b'25 rakkomandazzjoni frotti riżultati minn dan l-istħarriġ, fosthom biex jiġi rivedut il-mekkaniżmu ta' kif jinħadem il-kola u biex jinħoloq istitut ta' riċerka dwar il-faqar u l-ġustizzja soċjali. Intant il-Prim Ministru Robert Abela ġie ppreżentat bid-dokumenti mħejjem il-Caritas. Id-Direttur tal-Caritas Għadd ringrazzja lill-Prim Ministru tal-li dejjem ta' widen għal dak li tkun fasslet il-Caritas. Filwaqt li l-Prim Ministru qal li dan il-Gvern huwa impenjat li jibqa' jkun qrib ta' għaqdiet bħall-Caritas u jaġixxi fuq l-idejat li jippreżentaw.